Id-deċiżjoni tal-Air Malta li tieqa fit-tir lejn Manchester intlaqet bid-diżappunt tal-Malta Hotels and Restaurants Association l-MHRA li fistqarrija qalet li hija imħasba b'din id-deċiżjoni. Sansitra żiedet li l-Air Malta qiegħda tneħħi minn fuqha r-responsabbiltà tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Iżda l-kumpanija tal-ajru iddefendiet id-deċiżjoni tagħha u qalet li kieku kellha topra din ir-rotta ta' Manchester fis-sajf li ġej kienet titlef €2 miljun. Sansitra qalet li kieku żammet ir-rotta xorta waħda kien jaqblilha li żomm l-ajruplani pparkjat milli tħaddmu u żiedet li din id-deċiżjoni illi messa ttieħdet snin ilu. Il-kumpanija qalet li tibqa' ġor il-bandiera tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru u tibqa' konxja tal-tiġijiet fl-ekonomija lokali, iżda fl-istess ħin ma tistax tipperikola l-vijabilità tagħha. Għalhekk qalet l-Air Malta se tkun qed issaħħaħ dawk ir-rotot li minnhom tagħmel il-qlieħ. Fuq l-istess linja tkellem il-Ministru tat-Turiżmu li qal il-konnettività tal-Air Malta se tiżdied ta' bażi ta' vijabilità kummerċjali illi tagħmel sens. Il-Ministeru qal li l-kwistjoni kollha jidwar jekk iridux li l-Air Malta tibda tieħu deċiżjonijiet kummerċjali hekk kif dejjem tinsisti l-MHRA jew inkella tibqa' tibża milli tieħu deċiżjonijiet importanti u diretti li jassiguraw il-vijabilità kummerċjali tagħha. Id-deċiżjoni dwar Manchester wara dik ta' Frankfurt hija parti minn strateġija u tibdil intern li dan il-gvern huwa kommess li jwettaq biex il-Linja Nazzjonali tal-Ajru toħroġ mid-diffikultajiet kbar illi ntefet fihom taħt amministrazzjonijiet preċedenti għad il-Ministeru għat-Turiżmu. Il-Ministeru żied li huwa determinat li jxejjen id-deċiżjonijiet ħżiena li ttieħdu taħt amministrazzjonijiet preċedenti kif ukoll jieħu deċiżjonijiet importanti li suppost ittieħdu snin ilu.